Inselmilkom. Illum l-erba' 26 ta' Mejju, il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Filippo Neri, saċerdot. Nilqakom għall-Quddisa Rożarju mmexxija minn Patri Colin Charles Sammut, Franġiskan konventwali li ġie ordnat saċerdot 10 snin ilu. Waqt li Ġesu qed jgħid lid-dixxipli li ser jagħti ħajtu biex jisalva d-dinja, iż-żewġ aħwa jitolbu għal post privileġġjat. Kemm il-darba aħna naqgħu f'din in-nażba? Li nfittxu mhux li naqdu, imma li nkunu moqdija. L-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis, nirringrazzjaw lil Alla l-imbierek ta' dan il-jum ġdid illi joġbu jislifna. Nirringrazzjawh tal-kelma sabiħa illi se jagħtina, illi trid twassalna biex nibnu l-attitudni tagħna quddiem id-dinja u twassalna wkoll biex nibdlu l-mentalità. U nirringrazzjaw lil Alla wkoll tal-figura sabiħa ta' San Filippo Neri illi tiegħu illum qegħdin nagħmlu t-tifkira. Qaddiż kbir illi fehem x'jiġifieri jimxi wara Ġesu. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna sabiex nitħejjew tajjeb u niċċelebraw kif jixraq dawn il-misterji qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti dejjem u f'kull żmien tolli lil-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih tkebsed b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippo Neri, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fil-glorja ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ikollok ħniena minna, Sidna, Alla tal-ħolqien kollu, u ħares lejna u niżżel fuq il-ġnus kollha il-biża' tiegħek. U jarfuk bħalma rafnik aħna li m'hemmx Alla ħliefek mulej. Uri sinjali ġodda u erġa' għamel ġubijiet. Iġma' tribujiet ta' Ġakobb u għatihom wirthom bħalma għamilt fil-bidu. Ikollok ħniena mulej mill-poplu li jsejħulu bismek, minn Iżrael li inti għaddejtu bibnek il-kbir. Ħadd tiġik ħarsa mill-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalemm, u l-post tal-mistrieħ tiegħek. Imla l-Sion bil-għana ta' tifħirek u t-tempju tiegħek bil-glorja tiegħek. Ixed għal dawk li int ħlaqt fil-bidu
u temm il-profezziji li nataw f'ismek. Għati ħlasom lil dawk li jittamaw fik u hekk jitwemmnu l-profeti tiegħek. Għati widen, Mulej, għat-talba tal-qaddejja tiegħek skont il-barka ta' Aaron fuq il-poplu tiegħek u kull min hu fuq l-art jaraf li int il-Mulej u Alla ta' dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. Enna o Alla Salvatur tagħna fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek. Eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. Ħajasal quddiemek il-fiq li mjasrin fil-kobor ta' qawwietek. Salva l-dawk li huma l-mewt. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. U aħna l-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek niżżuk ħajra l-dejjem minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Uri lilna Mulej il-ħniena tiegħek. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien kienu mexxin fit-triq telajn lejn Ġerusalemm u Ġesu kien miexi qudiemhom. U huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mexxin warahom kienu imbeżżajn. Reġa' sejjaħ lit-tnax ħdejh u beda jgħidilhom x'kien se jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilajn Ġerusalemm u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba u jaqtawilu għall-mewt u jerħuh f'idejn il-pagani. Dawn imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Ġagbu Ġwanni u Lied Zebedew resqu lejh u qalulu: Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom u huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom: Ma tafux intom titolbu? Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-magħmudija li biha se nitammet jien? Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu: Il-kalċi li se nixrob jiena tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitammet jien, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi, din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kappijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod irsier ta' kulħadd. Għaliex hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra.
il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kif qatt fil-bidu, il-liturġija tal-lum tistedinna biex inneħħu din il-mentalità li forsi għandna li trawimna fija fis-soċjetà u fid-dinja illi ngħixu. Għaliex kien hemm dawn iż-żewġ tipi ta' nies mexjin ma' Ġesu. L-ewwel grupp kienu mexjin ma' ġenbu u kienu maġbin bih. Filwaqt illi l-oħrajn kienu mexjin warajh u kienu imbeżżajn. Nittama li aħna ma nkunux minn dawn in-nies li kienu mexjin warajh imma mbeżżajn, imma konna mexjin u għadna mexjin ma' ġenbu. L-Iskrittura ma tistedinniex biex inkunu nies tajbin biss, ma naħseb jiena tistedinna biex inkunu nies qaddisin. U forsi llum kelma diffiċli biex wieħed jifhimha tajjeb, imma x'kienet il-qdusija, x'inhi l-qdusija? Il-qdusija hija dik illi n-nies ibidlu l-mentalità u jimxu wara Kristu mhux biex jiksbu f'din id-dinja bħalma ppruvaw jagħmlu dawn id-dixxipli qrib ta' Ġesu. Iżda biex jimxu warajh, biex ikunu ma' ġenbu, biex ikunu maġbin, biex jistaġbu bil-kelma tiegħu u bil-preżenza tiegħu. San Filippu Neri kelbu qalbu imħeġġa bl-Ispirtu ta' Alla. L-Ispirtu ta' Alla kien imkebbes fil-qalb tiegħu. Aħna msejħin għal dan biex ma nkunux biss kuntenti li qegħdin nagħmlu t-tajjeb u l-ġid, għandna nagħmluh ovvjament, iżda rridu nimxu iktar il-qoddim. Irridu nimxu dejjem ma' ġenb Ġesu u nkunu maġbin b'dak illi qiegħed jagħtina, bil-kelma illi qegħdin nisimgħu. U forsi meta nisimgħu din il-kelma niftakru f'dawk in-nies kollha qaddisin tal-Vanġeli illi ltaqgħu ma' Kristu, illi telqu kollox biex ikunu miegħu u joqogħdu jisimgħu. Niftakru fost l-oħrajn id-dixxiplu il-maħbub, illi Ġesu stess isejjaħlu b'dan l-isem. Naħseb aħna msejħin għal dan. U jekk tassew mistednin ukoll biex inbidlu l-mentalità, irridu nibdew ngħixu b'dan il-mod li iva inħossuna maħbubin minn Ġesu. U jekk forsi għadna le, nitolbuh ħalli nsibu din il-grazzja, ħalli nkunu mistaġbin bih il-ħin kollu kull meta nisimgħuh. Il-Vanġeli matul is-sekli kienu l-ikbar skola tal-qdusija u għandhom ikunu l-istess għalina illum. Ma nkunux kuntenti illi forsi smajna ftit kelma imma għandna nqattaw ħafna ħin mal-kelma ta' Alla. Għandna nqattaw ħafna ħin fis-silenzju ma' dan il-mulej illi l-ħin kollu jsejħilna u propju jrid illi bl-imħabba tiegħu titkebbes qalbna bl-Ispirtu tiegħu. Għal San Franġisk jingħad illi ma tantx kien bniedem illi jitlob imma kien bniedem illi sar talba għaliex Kristu kien fuq moħħu, kien f'qalbu, f'dak kollu li jagħmel kien hemm Kristu fih. U nemmen illi żminijiet tal-lum qegħdin jisfidawna biex inkunu hekk, mimlijin bi Kristu, mimlijin bil-kelma tiegħu, mimlijin bl-imħabba u fuq kollox mistaġbin. Naħseb id-dinja għandha bżonn illi aħna l-insara inkunu dan it-tip ta' nies, mhux biss tajbin, imma fuq kollox qaddisin. Nitolbu l-Alla llum il-grazzja li neħtieġu b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li bih kien imħeġġeġ San Filippu Neri ħalli nkunu ta' eżempju għall-oħrajn fl-imħabba għall-proxmu u fil-qadi ta' Alla. Żejjen mulej lill-ministri tiegħek b'dik l-imħabba għall-proxmu, b'dik is-sempliċità ta' ħajja evanġelika u b'dak l-ispirtu ta' ferħ fil-qadi ta' Alla li bih żejjent lil San Filippu Neri.
nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Kebbes fi qlub l-insara kollha n-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jaqduk bil-ferħ f'ħuthom fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li ż-żgħażagħ tal-lum fil-problemi kollha ta' ħajjithom isibu min jieqaf magħhom u jurihom it-triq tal-verità. Kif sabu ħabib kbir tagħhom f'San Filippu Neri, iż-żgħażagħ tar-Ruma ta' żmienu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun twajjeb mulej ma dawk kollha li jittamaw fik tul ħajjithom fuq din l-art u daħħalhom fis-saltna tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Atina li nħobbu l-proxmu tagħna bħala nfusna u naqduh bil-ferħ tul ħajjitna kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talba tagħna u nkunu ċerti li Alla qiegħed jismana. Mulej Alla li tista' kollox, kebbes fi qlubna xrara min-nar tal-Ispirtu Santu kif kebbist b'mod tal-aġeb qalb San Filippu Neri biex bil-ferħ kollu ta' qalbna nagħmlu dejjem dak li inti trid minna bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir. Nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippu Neri nagħtu ruħna dejjem bil-ferħ għall glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek. Illum fit-tifkira ta' San Filippu Neri inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaq il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħaq il-kalċi. Reġa' radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr. Għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Miġburin flimkien madwar l-artal tal-mulej, imsejħin biex ngħixu ħajja qaddisa, nitolbu bl-istess kliem illi hu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Għannu l-ħaruf ta' Alla, għannu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin aħna li aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Iħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna bulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk biex bħal San Filippu Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox u jħariskom il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
L-isem tal-Missieru u tal-Liben tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Muslim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tella s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjak. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, jaħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misterju tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmjek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema
bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek.
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Islim għalik Sultana, Om tal-ħnina u ħajja ħlewa, ta' matana. Islim għalik li lek inajtu għaliex aħna t-turrufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek. Ikun it-tritint kif fis-sema hekk dawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmjek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spirtu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina.
Itlob għalina Qaddisa Omm Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għattililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarrisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adajodata Pisani, Itlob għalina. San Filippo Neri. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u id-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Patri Colin Charles Sammut. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsellmilkom.